Nhar it-Tlieta il-Membri tal-Parlament Ewropew se jivvotaw dwar Ursula Von der Leyen vot sigriet. Artiklu li der fil-gazzetta Kullħadd spjega li fi Strasburgu qed tirrenja inċertezza dwar kemm in-nominata l-President tal-Kummissjoni Ewropea tista' tikseb il-maġġoranza li għandha bżonn. Dan minkejja li diversi analisti tal-politika Ewropea qed jgħidu li tista' tagħmilha biżbrix. Ursula Von der Leyen hija l-Ministru tad-Difiża Ġermaniża, għandha 60 sena u kienet l-għażla tal-mexxejja Ewropej wara jiem ta' negozjati. Hija se tkun l-ewwel mara li se tmexxi l-Kummissjoni Ewropea. Iżda, jekk din ma tkunx approvata tkun daqqa ta' ħarta għal kredibilità tal-Unjoni Ewropea. Nhar it-Tlieta stess, Von der Leyen mistennija tindirizza l-membri tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu. Biex tgħaddi, irid ikollha total ta' 374 vot minn total ta' 747 li bħalissa jagħmlu l-Parlament Ewropew. Il-Kullħadd żiedet tispjega li Von der Leyen tista' sserraħ rasa mill-vot tal-MEPs tal-Partit Popolari Ewropew għalkemm il-ħodur u l-grupp tax-Xelluk iddeċidew illi ma jappoġġjawiex. Dawn għandhom 115 membru, is-Soċjalisti u d-Demokratiċi għandhom 153 siġġu u l-Liberali 108 siġġijiet. Sissa, għatem inċertezza dwar kemm se tingħata appoġġ minn dawn il-gruppi, għalkemm l-appoġġ tagħhom kapaċi jkun kruċjali. Jekk Von der Leyen ma tkunx approvata l-mexxejja tal-pajjiżi membri, jkunu jridu joħorġu b'isem ieħor u għal dan ikollhom xahar ċans. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.